Tnieda l-programm tal-istaġun il-ġdid tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. B'aktar minn 60 kunċert fosthom Beethoven's Ninth, Verdi's Requiem u l-Foundation Day Concert bl-MPO u l-Orkestra taż-żgħażagħ. Matul it-tnedija l-kap eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, Vanessa Manġon, spjegat li se jkun hemm ukoll Chamber Concerts, serje għat-tfal do re mi, kollaborazzjonijiet ma' Kor Malta, solisti lokali u internazzjonali u l-parteċipazzjoni fil-Festival ta' Spoleto. Il-kap eżekuttiv qalet li l-programm se jkun qed jara anke li joffri opportunitajiet għal mużiċisti żgħażagħ. Nagħtu iktar opportunitajiet il-mużiċisti fejn anki promovejna iktar mużiċisti barranin biex jiġu idoqqu mal-mużiċisti tagħna, fejn il-mużiċisti tagħna anke ħajmorru barra minn Malta, barra minn xtutna biex anki ikollhom opportunitajiet ġodda u jimirħu iżjed, opportunitajiet iktar għaż-żgħażagħ għal-mużiċisti żgħażagħ biex ikomplu jitrawmu u għada pitada daw ħajkunu wkoll parti mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonicia qal li l-istaġun li jmiss jipprovdi programm varjat u kollaborazzjonijiet prestiġjużi. Qal li dan juri kemm l-Orkestra Filarmonika ta' Malta hija impenjata li tkompli tikber u ssaħħaħ l-identità kulturali ta' pajjiżna. Fis-tqarrija ġie spjegat li l-MPO għandha wkoll il-Ferra tal-Mużiċisti Żgħażagħ, l-Orkestra taż-Żgħażagħ ta' Malta, li tirrappreżenta l-futur tat-talent mużikali u l-wirt kulturali Malti. Magħmula minn mużiċisti żgħażagħ entużjasti l-orkestra iservi bħala pjattaforma dinamika għall-iżvilupp artistiku kif ukoll tħeġġeġ l-apprezzament profond għall-mużika klassika u kontemporanja fost iż-żgħażagħ.